Rifużjoni ta' taxxa għal min jibgħat it-tfal fl-iskejjel indipendenti. Il-ġenituri li jibgħatu lil uliedhom fl-iskejjel indipendenti kif ukoll dawk li jattendu l-iskejjel ta' Knisja bdejna nipprovdulhom trasport b'xejn għal uliedhom. Nafu iżda li l-iskejjel indipendenti żiedu wkoll il-fees u t-tariffi tagħhom fost l-oħrajn minħabba żieda fl-ispejjeż u anke minħabba li dan il-Gvern tejjeb il-kondizzjonijiet tal-għalliema. Dawk il-ġenituri li jibgħatu tfal tagħhom fl-iskejjel indipendenti illum qed igawdu minn tnaqqis fit-taxxa fuq miżati imħallsa. Mis-sena d-dieħla il-Gvern se jżid dan it-tnaqqis għal €1,600 fis-sena għal kull wild li jattendi ċentru ta' kindergarten, għal €1,900 fis-sena fil-każ ta' skola f'livell primarju u għal €2,600 għal wild li jattendi skola f'livell sekondarju. Dina żieda ta' €300 għal kull wild.